Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Jew flimkien nirringrazzjaw il-Alla, ċelebraw din il-Quddisa il-ħajja li huwa jagħtina. Illum nirringrazzjaw ukoll għaliex għadha jalaq 100 sena it-twelid ta' San Giovanni Paolo II, il-Papa li ħafna minna żgur jafu jiftakru kieku bħal għadha jalaq 100 sena. U għalhekk niftakru fih, nirringrazzjaw il-Alla ta' dan ir-raj li tagħna għall-Knisja u nitolbu biex aħna inkomplu nkunu ispirati wkoll mill-tant tagħlim sabiħ li tagħna tul il-Ministeru tiegħu bħala Papa. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' talbtana, int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil mulej li għamel l-imwiet u għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajta kbira kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopob kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apostli li kienu Ġerusalemm semgħu lis Samarija leqet il-kelma ta' Alla u batu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispirtu Santu, għax l-Ispirtu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss fl-isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-apostli għedu jdejhom fuqhom u rċevew l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħaj innan. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla kemm min tal-biża' femilek flimkien. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejja waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin flimkien. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara.
għalhekk nifirħu bih u jisaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom ilkoll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi, imbierek Alla li ma warrabx it-talb tiegħi u ma warrabx minn fuq it-tiba tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, il-mulej Kristu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlowwa u bil-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jikasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għaliex jistħu. Jekk din tkun ir-rida t'Alla, aħjar tbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll mid-darba l dejjem minħabba d-nubiet. U li kien ġust miet għall-inġusti biex jressaqhom lejn Alla. Kien moti l-mowt fil-ġisem, imma ħal ħajja fl-ispirtu. Din hija l-kelma tal-mulej. Ħadd iħobbni iħares kelm tiegħi il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi u jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la taraħ u lanqas tarfu, iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom għad tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni u min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-mulej. Forsi jidher ovvju il-kliem li jgħid Ġesu u li jenfasizza mod speċjali fl-Evanġelju tal-lum. Għal darbtejn jgħid l-istess ħaġa fil-bidu fl-aħħar. Jekk tħobbuni ħarsu il-kmandamenti tiegħi. U fl-aħħar jgħid
min għandu il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak li jħobbni. Forsi ngħidu aħna ma mhux ovvju dan, mhux ovvju li jekk inti tħobbu lil Ġesu tfittex li tħares il-kmandamenti tiegħu u l-kelma tiegħu kif jgħid anki iktar il-qoddim f'dan l-istess diskors jerġa' jirrepetiha. Jien naħseb l-esperjenza tal-ħajja turina li mhux ovvju. Fi żmien Ġesu stess kien hemm min jammirah, jisimgħu, forsi jibqa' wkoll imsammarek bil-kelma tiegħu, il-kelma tiegħu issamru, tħallih hekk jaħseb, ma mbagħad jgħid dan mhux għalija, kliem sabiħ, imma mhux għalija. U anki aħna fi żmienna jista' jkun li nirraġunaw kultant li l-kelma tiegħu hija sabiħa, hija ideali, imma kultant mhux prattika. U aħna ngħidu jien irid inkun prattiku, nagħmel li jidhirli. Għalhekk li Ġesu huwa tant importanti għalina llum, għax qed jgħidilna li jekk aħna nħobbuh inħarsu l-kmandamenti u l-kelma tiegħu. L-imħabba mhijiex biss xi ħaġa li nħossu fil-qalb jew xi ħaġa li ngħidu bil-fomm, imma għandna nurruha bil-fatti. Qed jgħid Ġesu jekk hu jallimna li lil-Alla għandna nfaħruh bi kliemna u jiena nirraġuna ngħid isma' jiena lil-Alla nħobbu veru ma kultant noffendih għax taqbiżli. Xorta nħobbu. U Ġesu jgħidilna jekk tħobbu tkasbarx ismu. Jekk jiena nisma' l-Ġesu jgħidilna li kull bniedem xbija ta' Alla u jien ngħid li l-Alla nħobbu. Ma meta nara xi ħadd ta' kulur hekk ġilda differenti, kulur tal-ġilda differenti minn tiegħi, ma nistax għalih, għas nħares lih. Ġesu jgħidli, jekk tħobbni ħares il-kelma tiegħi fejn qedtlek li kull bniedem huwa xbija ta' Alla. Jekk jiena ngħid isma' Ġesu jgħidli kun onest fix-xogħol. Ma jiena ngħid isma' kliem sabiħ. Imma fejn hemm bżonn tittirranġa, tqabbel fejn tqabbel. Nagħmel li jidher li jiena. Ġesu jgħidli jekk tħobbni ħares il-kelma tiegħi li tkun onest. U jekk Ġesu jgħidli fuq il-fedeltà, fuq ir-rispett lejn il-ħajja ta' kull bniedem sa mill-ewwel mument tagħha. Fuq l-impenn lejn min hu batut, lejn min għaddej b'xi mod jew ieħor minn żmien diffiċli minn tbatija. Fuq l-infittex li naħdem għal ġustizzja u paċi. Dan kollu u ħafna iktar għallimna Ġesu u jgħidilna jekk tħobbuni ħarsu din il-kelma tiegħi. Hawn hu il-kejl veru
tal-imħabba. Li ma tkunx biss xi ħaġa li nħossu f'qalbna jew ngħiduha bi kliemna imma nurruha tassew bl-għażliet tal-ħajja tagħna bil-fatti. U nafu li din mhix ħaġa faċli u li għaliha neħtieġu ħafna l-għajnuna ta' Ġesu għax għalinna u mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Għalhekk tagħna l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu tal-verità li jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. U jgħinna wkoll biex meta niżbaljaw bħalma aħna nagħmlu l-kuraġ midinbin, nitolbu il-maħfra ta' Alla li jippurifikana u jmexxina l-qudiem. Imma altru li aħna niżbaljaw, nitolbu maħfra għal ħażin li nkunu għamilna u altru nissetiljaw għal tip ta' ħajja fejn niġġustifikaw lil nfusna fil-ħażen tagħna. Għal din qed jgħid Ġesu li ma nkunux tassew nħobbuh jekk nissetiljaw għal tip ta' ħajja bħal din. Nafu li dan li qed jitlob Ġesu ifisser ukoll kultant sagrifiċċju dbatija. Bħalma kellhom l-ewwel insara, jekk imorru fit-tieni qari fl-ewwel ittra ta' San Pietru, qed ikellem insara li kienu ippersegwitati dak iż-żmien u jgħidilhom xi ħaġa tant importanti jekk irrida Alla jgħidilhom aħjar dbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli dbati għax tkun għamilt il-ħażin. Ara xi prinċipju importanti għalina wkoll f'ħajjitna meta kultant nirraġunaw jew ngħiduha f'qalbna jew ngħiduha. Ngħidu dan sew issa għax tagħmel it-tajjeb issib il-kuntrarju għax tagħmel it-tajjeb taqlaq fuq wiċċek. U San Pietru ifakkarhom l-ewwel sara jfakkar lilna wkoll aħjar tbati għax tagħmel it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. U b'dal mod li aħna nistgħu nkunu bl-għajnuna dejjem tal-Alla u tal-Ispirtu tiegħu sinjal ta' tama. San Pietru jgħid ukoll jgħidilhom kunu imħejjija biex tagħtu raġuni għat-tama li għandkom. U aħna nistgħu nkunu sinjal ta' tama u hekk imsejħin li nkunu fejn ngħixu, fejn naħdmu, fejn nkunu. U nixtieq nġib eżempju ta' dan. Ħares lejn anke da żmien li qed ngħixu fih. U kultant ngħidu għax il-mentalità ta' ħafna nies hija l-ewwel jien infittex li nnifsi dak li jaqbilli nigwadanja jien. U f'dal kuntest ara kemm hu sabiħ l-eżempju, ix-xhieda kemm sabiħa ta' dawk in-nies fosthom numru ta' żgħażagħ impenjati fil-volontarjat li da żmien qegħdin b'dedikazzjoni, b'ġenerożità jiddedikaw il-ħin tagħhom biex jaqasmu l-ikel lill-familji fil-bżonn. Dawn huma sinjal ta' tama, din it-tama, qalb ambjent li kultant hu differenti. U għal dan isejħilna Ġesu meta jgħidilna nħarsu l-kmandamenti tiegħu biex aħna wkoll nkunu sinjal ta' tama fis-soċjetà llum. Jew nitolbu lil Alla ispirati minn din il-kelma tiegħu, nitolbuh biex inħobbuh b'qalbna kollha, biex nuru din l-imħabba bil-fatti f'dak li nagħmlu f'ħajjitna u permezz ta' dan jagħtina il-grazzja u l-qawwa li nkunu sinjal ta' tama u li nislu t-tama fis-soċjetà llum.
tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tal-assema u jgħid fuq l-emmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna u roddu ħajr lil Alla llum f'din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew inresqulu it-talbiet tagħna. Kum mulej mal-Knisja tiegħek u jiena biex tkompli ixxandar il-kelma tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja li aħna nħobbuk b'qalbna kollha u li nuru tassew din l-imħabba fil-ħarsien tal-kelma tiegħek nitolbu. Nirringrazzjawk mulej tal-eżempju sabiħ ta' San Giovanni Pawlu II u nitolbuk li aħna dejjem inkomplu nkunu ispirati minn tant talim sabiħ li għaddilna nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha u għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jaqduhom biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għal familji kollha u nixtieq nitlob mod speċjali anke għal familji li għandhom it-tfal żgħar li f'dawn l-aħħar ġimgħat raw kif għamlu kultant ħafna sagrifiċċju wkoll biex jorganizzawlhom il-ħajja tagħhom minn skola jew mezzi oħra. Tolbok biex tgħin ħafna dawn il-familji ħalli dan iż-żmien ikun żmien li jgħixuh maqudin flimkien miegħek u bejniethom nitolbu. U nitolbu għal dawn kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tfarraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jitla qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nistqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew belena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna l-iraqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli għaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Arbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.